Minkejja li l-Gvern qiegħed iżid ir-responsabbiltajiet fuq il-Kunsilli Lokali mhuwiex qed jagħtihom flus biżżejjed biex ikunu jistgħu wettqu dawn ir-responsabbiltajiet. F'konferenza tal-aħbarijiet il-kelliem ewlieni Laburista l-Gvern Lokali Stefan Bontempo qal li l-Kunsilli Lokali amministraw 1.2% tan-nefqa kapitali, iżda fil-verità għandhom sfidi kbar minħabba li l-ispejjeż dejjem jolew. Il-kellim Laburista semma l-istazzjata spejjeż li għandhom il-kunsilli li żdiedu b'mod drastiku fl-aħħar xhur, fosthom il-ġbir tal-iskart u l-bulky refuse, it-tarmak u l-patching tat-toroq u l-prezz tal-fuel. Semma wkoll il-kontijiet għoljin tad-dawlu l-ilma filwaqt li fakkar kif il-kunsilli lokali għadhom maħallsu ir-rati kummerċjali. L-akbar problema li tisibu hija l-kwistjoni tal-finanzi. Filwaqt li il-Gvern tal-Partit Nazzjonista fil-bidu ta' sena naqqas il-fondi għal b'1,000,000 euro, u mbagħad neħħaw ukoll il-co-financing tal-Unjoni Ewropea għall kunsilli lokali u żidilhom ir-responsabbiltajiet qed jagħmlu l-kunsilli lokali diffiċli biex jitmexxew fl-interess tal-komunitajiet ta' dik il-lokalità. Il-kellim Laburista saħaq li l-Gvern għandu jieħu miżuri konkreti biex jagħti aktar riżorsi lill-kunsilli lokali. Stefan Bontempo qal li l-Partit Laburista jqis lill-Kunsilli Lokali bħala għodda biex titjieb il-kwalità tal-ħajja ta' kull membru fil-komunità, għall kuntrarju ta' Gonzi PN li mhux qed jisma' lill-Kunsilli Lokali.